F'April, fuq il-fosos tal-Furjana, Annabel tkun waħda minn dawk li titqarben minn idejn il-Papa Benedettu. Jiena nistqar magħkom li jiena ma kontx daqshekk entużjasta li niltaqa' mal-Papa Benedettu 16 għaliex jiena kont iltqajt mal-Papa Giovanni Paolo II u da seraq li qalbi. U qed ħadd ma jista' jirriplacja lilu fil-qalb tiegħi. U fit-qarbin ma ħarisx lejn il-Papa, nżilt tal-Koptija, irċivejt l-Ewkaristija u kienet esperjenza vera sabiħa. Dak il-ħin weħilt, ma stajtx inqum. U qollejt għajnija lejn il-Papa u rajt din il-ħarsa ta' mħabba, ta' ħniena, ta' kompassjoni, rajtu jħares lejja. Għajnejna l-taqaw dak il-ħin. U ħassejtek li l-Alla l-Missier jħares lejja u jgħid li Annabel jiena nifmek. U nżilt lura nibki bħal tarbija. Kelli pulizija bil-qeda ħdejja, kellu jtidi t-tissues u jtabtab li hekk fuq saqajja għax ma stajx nikkontrolla. Imma din ma kienx l-ewwel darba li Annabel qarbin għall-Papa. Kien hemm is-security guard tal-Papa u qabat miegħi insomma f'dik il-ġimgħa li konna hemm. U inti ma qbadx miegħu ġifieri? Iwa kien gustu. Veru. U kelli l-privileġġ li jdawwarni magħruma fil-irqaqat fejn ma tantx jistgħu jidħlu nies. Innamrajna naqra l-Ġankolo, u mbagħad bħala rigal għalli trid titqarbel minn il-Papa tlu ovvja, mhux hekk. Jiena qed intik il-pjaċir li inti tkun miegħi u inti issa ritorna xi ħaġa lura u dan il-biljed biex jiena nitqarbel minn għandu. Antonio kien jismu, vera gustu.